Skont Robert Abela huwa għandu informazzjoni u anka tarif brabta mal-inkjesta 17 Black hekk iddikjara l-Prim Ministru nnifsu meta ġie mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet ir-raġuni għaliex s'issa l-Partit Laburista għadu ma skużax ruħu dwar l-iskandlu 17 Black meta din il-kumpanija segreta hija intrinsikament marbuta mad-dil tat-tanker tal-gass li sar mill-Labor. Għad-domandi ta' Net News Abela baqa' jsostni li l-Labor m'għandux għalfejn jiskuża ruħu u saħaq li m'hemm ħadd mill-Partit Laburista implikat għaliex hu għandu din l-informazzjoni. Mill-informazzjoni li jena għandi eskluża li hemm xi uffiċjal tal-Partit Laburista illi huwa implikat jew indizzjat. Informazzjoni ġifieri tafu xejn fl-inkjesta ġifieri. Esponenti tal-Partit Laburista li ġew indizzjati f'17 Black. Mhux vera jiena qed ngħidlek illi minn dak li jiena marraf mhux vera illi hemm esponenti tal-Partit Laburista u ngħidha dina b'ċertezza assoluta dik hija gidba. Interessanti dak li qalinna l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana barra l-Parlament fejn sostna li mhux il-Labor irid jiskuża ruħu għall-iskandlu ta' 17 Black iżda n-nies. Il-partit bħala istituzzjoni ma jagħmilx azzjonijiet l-azzjonijiet jagħmluhom in-nies jitolbu skuża n-nies. Bil-kumplament ta' deputati laburisti jidhru skomdi jwieġbu dwar din l-inkjesta u l-fatt li s'issa għadha ma ġietx ippubblikata. Ċettabbli li l-inkjesta s'issa għadha ma ġietx ippubblikata? Għandi l-pikjusta. Partit Laburista għandu jiskuża ruħu għall-qas. Ħanajlek ara, dwar il-Partit Laburista naħseb li l-Partit Laburista matul l-aħħar snin għamel ħafna u ħafna xogħol. Taħseb li huwa ġust li l-inkjesta 17 Black għadha ma ġietx ippubblikata? Ġejna lura llum fetaħ il-Parlament. Taħseb li hu ġust imma. U kommessi li nkomplu naħdmu favur pajjiżna. Għaliex il-Partit Laburista du ma skużax ruħu dwar 17 Black? Naħseb li x'jagħmel il-Partit Laburista jikkomunika meta jkun il-waqt. Inkjesta 17 Black li għadha mistura. Taħseb li huwa ġust. Naħseb li kulħadd kellem fuqha. Huwa proċess legali li għadu jħu il-Partit. Il-Partit Laburista għandu jiskuża ruħu. U naturalment il-proċess legali għandu wieħed jibqa' dej, grazzi. Dik hija fidej l-Avukat Ġenerali. Ma ġust. Intant Robert Abela ġie mistoqsi wkoll mill-ġurnalisti dwar id-data tal-elezzjoni ġenerali mill-Prim Ministru jisħaq li l-elezzjoni ser issir fis-sena tagħha. Immorru għall-elezzjoni fl-2027 fi żmien u fil-waqt tagħha. Aktar ma jgħaddi żmien il-pressjoni fuq Abela hija evidenti mill-Prim Ministru jaf li dawn id-dubji dwar id-data tal-elezzjoni qed joħorġu mill-grupp parlamentari tiegħu stess.